il-messaġġ li għandi għalikom dal-għodu semmejtu il-kummissjoni l-kbira u jien. Dat diskors li għad kif rajna fejn Ġesu jgħidilna morru u iddixxiplaw il-ġnus kollha u għalmu maħarsu kull ħaġa kolunke. Jien personalment, int personalment, kif se nobduh? Kif se nobduh? Nafu li hemm ħafna organizzazzjonijiet u knies kbar u missjonarji u evangelisti bħal Billy Graham, nistgħu nsemmu ħafna, illi ovvjament laħqu u qed jilħqu il-folol tan-nies, imma jien personalment kif se nobdih dan id-diskors. Il-Kummissjoni l-kbira u jien, il-Vanġelu skont Mattew issa ilna mixjin għal ħafna xhur fih, wasalna fl-aħħar u hawnhekk huwa l-qofol ta' kollox. Għaliex l-aħbar it-tajba hija aħbar tajba biss jekk tasal fil-ħin. Jekk wieħed jilħaq imut, mhix aħbar tajba għalih. Rridu nwassluha issa li għandna l-opportunità, issa li huwa msejjaħ il-jum, rridu ngħaddu din il-bxara tajba lil ħadd ieħor hemm sens ta' urġenza. Il-Knisja hija kommessa dan huwa d-dmir tagħna u l-privileġġ tagħna illi dak li aħna irċivejna b'xejn ngħadduh b'xejn ħadd ieħor. Jekk jiena ngħid u nirraġuna jiena mifdi minn Ġesu Kristu, irrid nara fil-fidwa lil ħadd ieħor. Jekk jiena ngħid jiena l-maħbub tal-Alla l-Missier, irrid inwassal din il-imħabba lil ħadd ieħor. Hija loġika il naħseb jiena kollha kemm aħna nifhmuha. Il-Vanġelu oriġinarment inkiteb fuq il-parċmina jew il-papir, illum jinsab miktub fuq il-karta. Dak il-Vanġelu issa rridu nittraduċuh, rridu noħorġuh bħal kieku minn fuq il-karta għal ġo qalbna. U minn qalbna għal ħadd ieħor. Dik hija l-kummissjoni l-kbira. Ġesu qed jgħidilna intom li rċivejtu b'xejn, għatu b'xejn. Għatu b'xejn. Rridu narfu illi bħalma regolarment nattendu l-Knisja, għalfejn nattendu l-Knisja, biex nagħtu qima lill-Alla ħaj u veru. L-uniku Alla veru il-ħallieq tas-sema u l-art. Immorru l-Knisja biex nqimu lill-Alla, imbagħad immorru fid-dinja, fis-soċjetà hemm barra biex ngħidu lin-nies dwar dan Alla li aħna nqimu. Għaliex? Għax rridu illi ikun hemm ħafna nies illi jagħtu qima lill-Alla. Għalhekk aħna maħluqin. U tolqotni speċjalment il-ħsieb ta' Spurgeon fejn jgħid kull Kristjanu missjonarju jekk mhux missjonarju huwa impostur. Jekk maħniex missjonarji aħna Kristjani ta' parsi. Għaliex kif tista' inti tajt illi temme f'din il-bxara tajba illi binalla niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna u waqqas għandek li ċken ħajra illi din l-aħbar tgħaddi għal ħadd ieħor. Rridu u nistgħu nkunu xhud tajba u kredibbli ta' Ġesu ta' Nażaret mingħajr ma n-nies jaħsbuna li aħna xi weirdos. U matul is-snin kien ħafna nies li biex jippruvaw jimpressjonaw għamlu affarijiet tal-bliħ. Pereżempju kien hemm moda fl-Eġittu illi jitilgħu fuq kolonna, jgħixu fuq il-kolonna biex jagħtu xhieda ta' Ġesu minn għalihom kemm huma qaddisin, kemm huma maqtuwejn mid-dinja. L-aħħar darba rajt klip ta' wieħed Pjazza Repubblika quddiem il-Parlament fix-xita qiegħed jgħid u jgedwet Jesus loves you, Ġesu jħobbok. Nies ma kienu għaddejjin ħadd u jiena ngħid ma' dan. Hekk nagħtu xhieda ta' Ġesu Kristu. Hemm għalfejn nuru li aħna buffi, li aħna weirdos, li aħna xi E.T. Le, aħna qegħdin ngħixu b'saqajna fid-dinja. Ma nies oħra u nistgħu
بالمحبة اللي نروهم انهيروهم اللي يكونسيدراو بالسريتة للي معلم تاعنا سيدنا جيسو كريستو. والورا الريت نبدي الكوميسيون الكبيرة دا الديسكورس تا جيسو اللي نلقوا للناس ونعلموهم كل حاجة كلونكوا اللي اكمندانا. هنبدأ باش نبديه باللي فدلمنت نايش الفوكاسيون تياي. يعني الريت نكونسيدر لنفسي انت لساس حاجة بلا ناس بلا persona فوكاتا. عندي فوكاسيوني هنا، فوكاسيوني. يا كنت مرة الدار، يا كنت سكريفان، يا كنت افوكات كريستيان، عندك فوكاسيوني. فليما بارتي يو فليما سفيرة تاعها المولاي بوجيكس كونت البروفيدنسا تياو عندك فوكاسيون. عندك فوكاسيون باش تعيش تحت الأوتوريتا ريالي تا جيسو. تفتكروا جيسوش قال لنا كل أوتوريتا في السماء وفي الأرض يموت يليلي وعليك مروا. واللورا ريت نكونسيدر النفس اللي يينا ننساب سدته تا السلطان تا سلاتن. وريت اللورا اللي هاي تكون اتشنتراتا في الكلمة، اتشنتراتا في البيبيا. البيبيا تكون للما اللي ين خوتا نايش في ذاك للما. اتشنترات في الكلمة مقوي بالسبيريتو سانتو. دان دي الكوميسيون اللي جسو تاعنا ما نستاوش احنا انوت قوة بالهيلة اللحم، لا هي بالقوة تاع السبيريتو سانتو. هاوت او كول بلا رؤتيي في الكنيسيا، بلا رؤتيي ما أخوة أخرى. جسو كلم للديشيبلي مجبورة مدواره، ما كلمش الانديفيدو واحد. ولو هنتيكم دسا استراتيجي تاتيكي سيهولومتري، دسا برينشيبي كيف انت بيرسونالمنت تستا من جورناتا الأخرى توتا دين الكوميسيوني. انسيا لا ما مش عارفين تمر باكستان يو تشيلي باش كوميسيوناريو. ناس اللي المولاي سيحلهم عليك. ويليام كيري كان سكاربان ومولاي قال له اطلع شغلك هنبعتك لانديا واعمل شغل ترمنت. وعرفنا ناس أخرى ماتيو اللي كتب الفانجيلو كان سكريفان في الفتشيو تاتاشا انترنا. أول مرة قال له يا ساقويني الكل كمهنا فوكاتي باش نبدو دين الكوميسيوني. لو النت لو البرنشيبيو بقال كل حاجة يك عندك انترابريزا كبيرة تقولك بيدامنت طيب. ما عندكش بيدامنت ما عندك شيء. البيدامنت تياي وتياك هو اللي يريدوا نقيموا ونسوتمتوا روحنا لين جيسو كريستو. يك احنا ما نفوخش بلا سالفاتور ما تستاش توصل الكلمة تياو. ما تستاش انت الشاندر الفانجيلو ما انت نفسك قاعدك ما العيش دين البشارة الطيبة. الافانجيليزمو والديشبلار يبدأ منه قلب اللي تدورا لجيسو كريستو. قلب حالتا توماس متى جيسو بريزنتا له نفسه رشوشتات قدامه ايش قال له توماس؟ مولاي تياي ولا تياي. قلب اللي تدورا للجسو، قلب اللي تعرف الليات سلطاني تياو فوق روحي وجسمي والكوشيانسا تياي والانتلت تياي والبروبيتا تياي والفاميليا تياي. كل ما عندي وكل ما ينساب تحت السوفرانيتا تا جيسو كريستو. ياك مش هيك allura الإفانجيليزم تياك هيكون فياك كوازي أحيار ما تبروفا تعمل شيء. ريدوا allura f'din il-relazzjoni ħajja ma' Ġesu jidu nitolbu kull jum biex il-mulej jikkoltiva fija il-kumpassjoni tiegħu. Ġesu bħala bniedem kien bniedem kumpassjonali, jara n-nies u stħajjirhom bħal naċ mingħajr raj u ma' debboli jinsabu fil-periklu u m'għandhomx futur. Vera jew le? Jekk in-nies barra ma nix narawhom bħala naċ mingħajr raj, għandhom bżonn ir-raj. Min huwa r-raj? Ġesu, ir-raj tajjeb. U rrid ikoll dik il-kumpassjoni, dik il-modrija, dik il-ħniena
اللي kellu Ġesu li wera Ġesu operattiva f'qalb stess. Ukoll irrid nitlob biex il-mulej jiftaħ li bibien, jiftaħ li opportunitajiet. Ġesu stess qal il-ħsad huwa kotran, il-ħsad huwa abbondanti. Illum ngħixu f'dinja fejn hawn aktar minn 8 biljun ruħ. Ħadd tifhem. U qegħdin ngħixu fuq biċċablata li fiha 900,000 ruħ. Għandna biżżejjed fejn morru, għandna biżżejjed ma' min nitlu f'kuntatti vera. Il-ħsad huwa kotran, il-ħaddiema huma ftit. Itolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema fil-ħsad tiegħu. U allura dil-kummissjoni tolqotni il għal xi ħanibda nitlob mulej, ibgħat lili. Ibgħat lili. Ta' bilħaq ibgħat il-ħadd ieħor. Nafu ħafna missjonarji Anthony Green, vera, u oħrajn. Ray Hoover. Imma min jaf kieku bħal Iżajja ngħidu mulej ibgħat lili. Ibgħat lili. U ħana ġanajt m'hemmx għalfejn tmur il-Pakistan, ħatibda billi ħatajt it-talba u feddej sawwarni f'qaddej ubbidjenti. Fidil fil-kelma u fl-Emil illum użani bħala għodda tal-verità tiegħek. Użani bħala għodda tal-verità tiegħek. Ġiel kantajna għamil nisit strument ta' slim. Fejn hemm mibeda ħandaħħal imħabtek. Fejn hemm il-ħtija ħanarra fil-maħfra fik. U fejn hemm dubju fidi vera fik. Dak huwa bidu tajjeb. Li inti qed tpoġġilek innifsek sakrifiċċju ħaj quddiem Alla biex Alla jużak skont il-għan tiegħu. It-tieni prinċipju. It-tieni prinċipju rridu jkunu imsejsin fil-Bibja u fl-Evanġelju. Jekk l-Evanġelju ma tafux tafu fuq ponot subajk u qiegħed f'qalbek u qiegħed isaħħan il-qalbek u bih qed tgħix, kif tista' tkun utli għal ħadd ieħor? Vers 20 jgħidilna għalmuhom iħarsu kull ħaġa kwalunkwe li kmandajtkom. Kemm inti allura mitla tat-tagħlim ta' Ġesu? Mingħajr il-Bibja minn xejn. Mela l-Bibja ma tista' tagħmel ebda ġid. Ġilormu darba qal min huwa ignorant dwar il-Bibja u ignorant dwar Kristu. Da sek sempliċi, da sek sempliċi. Ma tistax tagħti dak li m'għandekx. Ma tistax tagħti dak li inti m'intix tifhmu. Vera jew le? Kif tista' tgħallimni l-fiżika jekk il-fiżika ma tafix? Kif tista' tgħallimni l-Ispanjol jekk ma titkellimx bl-Ispanjol? Kif tista' tgħallimni l-Evanġelju jekk inti nnifsek għadek imgerfex? Konfus x'inhu l-Evanġelju. Ejdu kollna dal-pedament illi għandna fema tajba tal-bxara tajba, nistgħu pereżempju ikollna f'moħħna 4 kelmiet. Ħolqien, waqa, fidwa, restawrazzjoni. Ħolqien ħad titkellem mela dwar Alla, fil-bidu Alla ħalaq is-semawit u l-ard. Waqa illi aħna bnedmin maħniex kif ħalaqna Alla. Issa ninsabu edewa tiegħu. Imma fidwa. Ġesu ġie biex jifdina bil-mewt u l-irxox tiegħu. U wkoll restawrazzjoni finali meta Alla joħloq semawit ġodda u ġdida. Għandek biex ngħidu hekk template, għandek pjan kif meta l-mulej jagħtik opportunità tafu x'se titkellem. Darba għattilkom 4 kelmiet jerġa' aktar sempliċi. Alla, dnub, Ġesu fidi. Tiftakruha? Alla, dnub, Ġesu fidi. Jekk inti ħaxxan l-Evanġelju, titkellem dwar Alla. Alla Trinità, minu, kif inhu, Alla ġust, Alla li ma jfrankajx il-ħati, imma Alla wkoll li iħobb il-bnedmin. Alla, dnub, il-fatt li aħna għamilna li nafusna kontrieħ bil-diżubbidjenza tagħna, Ġesu li huwa l-medjatur bejn Alla u l-bniedem u l-fidi. Hemm bżonn li wieħed jirrispondi għal bxara tajba. Kif? Billi inti tħaddana tirċevija. U għalhekk tajjeb illi nimmemorizzaw passi bibliċi li forsi jgħinuna aħna nitkellmu man-nies dwar Alla. Wieħed minnhom f'Ħabakuk. Inti għandek għajnejk wisq safja biex tħares lejn id-deni u ma tiflaħx għal ħżiena. Allura tant qaddis, dan huwa Alla il-ħaj.
dwar id-dnub għax kollha dimbu u naqsim il-glorja tal-Alla, forsi ta' fuq. Dwar il-ħtieġa ta' Ġesu l-Medjatur, Alla wieħed u medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin. Għajd li titkellimx mal-Maltin u għandhom f'moħħhom illi hemm ħlejja li huma medjaturi, Marija, il-Qaddisin, il-Qassisin. Meta l-Bibja tgħidilna li hemm medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin. Ukoll il-ħtieġa tal-fidi għax bil-grazzja intom salvati permezz tal-fidi u dan mhux minnkom infuskom. Din hija għotja tal-Alla, mhux mill-opri biex ħadd ma jiftaħar. Irrid ikollok dawn l-armamenti li inti tkun lest li tużhom meta l-mulej jagħtik l-opportunità. Jekk xi ħadd jiġi jgħidlek, ara naf li inti Kristjan, ħantik ċans ta' 5 minuti biex tgħidli x'inhu l-Vanġelu. Preparat biex tagħmilha din. U jtik 5 minuti minna ma jindaħallek, minna ma jinterrompik, kapaċi tagħmel preżentazzjoni nadifa u ċara tal-iskrittura, tal-Vanġelu. It-tielet prinċipju. Iridu nibdew minn ninsabu. Iridu nibdew ġifieri minnaw. Ġesu stess qalilhom lid-dixxipli ħatkunu xhieda tiegħi. F'Ġerusalemm, fil-Ġudea, ġifieri issa pass aktar il-bot, fis-Sammarija jerġa' pass aktar il-bot u satru fl-art. Hemm nies li Ġesu jibathom satru fl-art. J.G. Patton, C.T. Studd, bathom satru fl-art. Hemm jibathom tikkalbu, hemm jinħallihom f'posthom u jgħidulhom ir-rokna tal-għalqa tad-dwieli fejn taħdem inti huwa proprjament fejn inti. Mela, fejn? Fid-dar, mal-konoxxenzi tiegħek, mal-kollegi, mal-ħbieb tiegħek, mal-ġirien tiegħek, il-qraba tiegħek, il-komunità tiegħek. Għandna konċentraw fuq tliet, għad-dar tiegħek. Kif qed iġġib ruħek bħala Kristjan fid-dar? Qed tifhem? Għax dina iddejjaqni illi kultant issib nies illi jgħidulu ma' Kristjani, id-dar huma xitan u fil-knisja huma anġli. Alla rridna nkunu nies fidili fid-dar u nies fidili fil-knisja. Mhux hekk aħjar? Alla rridna nkunu nies bnedmin normali, bnedmin imqazzin għalih. Mal-ħbieb. Tista' titgħallem titkellem b'mod naturali, b'mod spontanju, tiġi l-okkażjoni taħtafa. Titfa' xrara. Forsi joħodha. Tagħti ħjiel dwar twemminek. Jew forsi staqsi mistoqsijiet illi jistgħu waslu għal konverzazzjoni spiritwali. Jew fuq post tax-xogħol fejn qattaw terz tal-ħajja adulta tagħna vera. Fuq post tax-xogħol għandna l-kollegi tagħna ħajsu jafuna, kemm qed iġġib ruħek b'integrità, kemm inti magħruf bħala persuna li għandek sens ta' ġustizzja, umiltà, fedeltà, ħniena u verità. Għax hemmhekk inti ħattrabbi imbagħad il-ġust, ħattrabbi l-awtorità morali. Illi nies jafuk li inti bniedem tal-affari tiegħek. Meta tiftaħ ħalqek dwar Ġesu Kristu fil-break forsi tajt kelma. Ma jwarbukx lemm u jitqu bik. Ma jgħidu dan u bniedem ta' integrità jeħtieġ il nisimgħu. Jekk tħalli id-dawl tiegħek jiddi, in-nies jew anqas xi wħud minnhom qabli jistaqsuk x'ġralek, għalfejn ġib ruħek hekk. Għalfejn dak qed qasqas kontrik u inti ħfirtlu għalfejn qed tagħmel hekk. Ir-raba' prinċipju. Qegħdin vera ngħidu kif jien personalment se nwettaq il-kummissjoni l-kbira. Trid twettaqha fih dan il-Knisja. Illum imbagħtu minn ħaġa krudila ħafna. Ħafna Kristjani jaħsbu li jistgħu jkunu lone wolf. Li jistgħu jkunu jgħixu weħidhom bħala Kristjani m'għandix bżonn il-Knisja, ikun lone ranger. Lone ranger. Bħalli kieku għandu le Ġesu poġġina fi knisja, ġo familja.
rridu morru għamlu disċipli. Ġesu ma għax li libis, morru, intom il-koll morru. U allura dejjem fil-kuntest tal-ġisem ta' Kristu. Il-Knisja neħtiġuha, il-Kommissjoni il-kbira rridu wettquha permezz tal-Knisja mhux apparti minna. Kulħadd jagħmel li jfettillu. Hemm il-Knisja biex nieħdu ħsieb xulxin. Ħalli nagħtu xhieda konsistenti lid-dinja ta' barra. U allura rrid jiena bħala Kristjan irrid nipparteċipa fil-mezzi tal-grazzja regolarment, fil-talim, il-kelma pritkata, il-katekezi li nagħmlu nhar terba, is-sagramenti li nieħdu sehem minnhom, it-talb nhar ta' ġimgħa. Jekk jiena mhix qed nissaħħaħ b'dawn il-mezzi ta' grazzja, kif nista' naffaċċja lin-nies mitlufa barra? Għajdu li intom, kif tista'? Isek soldat qed tmur għall-gwerra mingħajr razzarin, mingħajr armi, mingħajr xejn. Irridu nidraw nappoġġjaw u ninkoraġġixxu l-evanġeliżmu fil-Knisja. Nagħmlu ħafna affarijiet illi bħala Knisja nagħmluhom. Ir-riżorsi li nwadbu fuq il-mass media bħala Knisja nagħmluhom. U meta jiena qiegħed inħaddem anke d-doni spiritwali tiegħi. Int ukoll għandek id-doni, għandek x'toffri lill-miġam biex il-koll kemm aħna nissaħħu biex meta mbagħad nkunu weħidna id-dar fuq il-post tax-xogħol nkunu soldati tal-azzar. U mhux soldati taċ-ċikkolata illi ddub wara 5 minuti ta' pressjoni. Il-ħames prinċipju. Meta il-Mulej ftinna jew jagħtina okkażjonijiet li nitkellmu ma' ħadd ieħor, rridu nitkellmu il-verità bil-grazzja u bl-erf. Bil-grazzja. Tkunx antipatku. Toqgħodx tuqqa' ċajt għax ma jafix l-Iskrittura. Int mhux hekk kont bħalhom. Dik l-umiltà bil-grazzja bl-erf, l-erf Ġifieri x'se tgħid f'din il-ġurnata qed titkellem miegħu? Għax taf li 99% ta' tiltaqa' miegħu l-ġimgħa d-dieħla u forsi tibni ftit oħra. Qed tifhem. Di bħal meta tarbija ma tistax ittiha steak x'tiekol. Qed tifhem. Tittiha l-ħalib. Ġifieri nies iridu niltaqgħu magħhom fejn huma u nagħtuhom il-Vanġelu skont kif kapaċi jisimgħuh. Rridu wkoll meta qegħdin f'diskursata ma' ħadd ieħor, appuntu diskursata. Ħallihom jitkellmu. Ħallihom jgħidu tagħhom għaliex inti tinduna fejn jinsabu. Meta bniem jitkellem jurik jinkixef fejn jinsab. U x'atew, u x'anjostiku, u x'xettiku, u x'reliġjuż. Ġabu għallinna kunu pronti biex tisimaw u tqal biex titkellmu. U allura meta nitkellem irrid ngħid kliem ta' erf. Irrid nuża l-Iskrittura. U irrid nuża b'umiltà. Pietru jgħidilna illi għandna nkunu dejjem preparati biex noffru difiża il-kull min jitlobkom biex tagħtuh rendikont tat-tama tagħkom. Mela, jafu li jiena nistqar illi għalija li ngħix u Kristu li mmutu għalih. Smajna dwar din tal-aħħar. Tajjeb, għandi dit-tama, għandi l-konfidenza. Mnejn ġibta jgħiduli. U allura irrid nkun lest preparat biex nagħti difiża, nagħti tweġiba. Madankollu għamlu dan bil-manswetudni bir-rispett. Jekk tonqos mir-rispett lejn il-proxmu tiegħek, tlift il-qalb u l-ġbejna. Mhux ħajsemek. Dak li forsi jisemek imma darb'oħra jarak għaddej mit-triq ħajaqbes in-naħa l-oħra, ħajfitak. Għaliex? Għax inqas mir-rispett. U f'dak kollu rridu mantnu kuxjenza tajba sabiex waqt li jitkellmu kontrikom dawk li jajru l-imġiba tajba tagħkom fi Kristu jitrexu. Ġifieri jekk in-nies ta' barra se jsibu xi puntaw kontrija ħatkun sempliċement illi għandi
imġiba tajba. U allura dak mhux tal-qata tagħna, ma tifhem. Mhux tal-qata tagħna. Inutli tgħidu biex jiġi parti ħaniskru sakra nobis għax mhux ħejġik. Ma tifhem. Allura stramp, imma stramp f'sens tajjeb. F'sens tajjeb. Tagħmel id-differenza kollha. Meta qed titkellem man-nies, ipprova dejjem dawwar il-konverzazzjoni lejn is-Salvatur Ġesu. Issa il-Vanġelu huwa l-istorja dwar Ġesu Kristu. Dak il preżentana Mattew, inna sejrin issa żmien niltaqgħu wiċċ imwiċċ ma' Ġesu u nisimgħu x'għandu xi jgħidilna. U allura l-Evanġeliżmu tagħna il-persuna ta' Ġesu u il-ħidma tiegħu. Min hu Ġesu Kristu? Pietru qalilna u Ġesu irrikmandaha għat-tweġiba tiegħu. Int il-Messija bin Alla l-ħaj. Xi tfisser il-Messija? Xi tfisser? Taf xi tfisser il-Messija? Il-midluk tal-Alla, l-unzjonat tal-Alla li Alla ħatar biex ikun is-Salvatur tagħna. Il-profeta l-kbir, il-qasis il-kbir, il-re fuqna. Xi tfisser meta ngħidu bin Alla? Illi huwa divin. Ġesu stess qal min jara li jara l-Missier. Xejn inqas minn Alla. Is-sitt prinċipju. Itlob għal opportunitajiet uqlubija. Nitolbu biex Alla jagħtina opportunitajiet minn ġurnata għall-oħra. Tista' tkun anke marra tad-dar li qajla toħroġ mid-dar, xorta waħda l-mulej jagħtik opportunitajiet. Meta tmur għand tal-merċa, meta tmur għand il-hairdresser, xorta għandek l-opportunitajiet. Mhux daqs ta' Billy Graham, imma xorta għandek opportunitajiet. U għandna bżonn l-lubija. Il-lubija. Inutli noqogħdu ngħidu min jafsej dwari meta qed tifhem. Ġesu jgħid min huwa mistħi minni f'dil ġenerazzjoni maqluba u adultera, jien ukoll nistħi minnu. Le, Ġesu huwa dak il-ħabbej ta' ruħna u m'għandniex għalfejn nistħu minnu. Għalhekk Pawlu fil-Kolossin 4 vers 3 jgħidilna itolbu fl-istess ħin għalina ukoll sabiex Alla jiftilna bieb għall-kelma. Bieb, okkażjoni. U l-okkażjoni tittarafa, kultant il-bieb ikun imbexxa timbutta daqsxejn bżijek ħalli jinfetaħ beraħ. Ħalli Alla jiftilna bieb għall-kelma ħalli nitkellmu l-misteru tal-Kristu. Tara Pawlu għalih is-suġġett tiegħu huwa Kristu. Kristu, it-tama tal-glorja. U allura rridu nqogħdu attenti jekk aħna ta' bilħaq nixtiequ nkunu evanġelisti bil-mod tagħna, minn ġurnata għall-oħra. Rridu nfittxuhom dawn l-opportunitajiet. Meta kont żgħir kont iltqajt ma' sentenza, dis-sentenza weħlet hawnhekk mal-battiżmu ta' rasi li tajt hekk ara. Kellem lil Alla dwar in-nies qabel ma tkellem lin-nies dwar Alla. Tajba? Jekk inti taħseb li inti buli u kapaċi tagħmel dax-xogħol waħdek, Alla jrid isostnik, jaqawwik, jagħtik dik il-konfidenza, dik il-kuraġġ, vera? Alla jrid jagħtik dawn ħansejħulhom l-appuntamenti divini ma' min ilaqqak, m'hemm xejn kombinazzjoni fil-ħajja. M'hemm xejn. Jekk Alla laqqak ma' dak tifel ċkejken waqt party u ġie jilab miegħek, poġġi fuq ħoġrok. Għajlu l-istorja meta kien hemm dak it-tifel u taħ lil Ġesu l-ħbejżiet u l-ħutiet u Ġesu kattarhom lin-nies. Pawlu fil-Korintin jgħid imma se nibqa' f'Efesu sa Pentekoste għax infetaħ għalija bieb wiesa għal servizz effettiv. Mela kien beħsibu jsifer, imma għal ħanibqa' hekk għaliex il-mulej qed jagħtina ħafna opportunitajiet, imma hemm ħafna opponenti ma bażax minn dawk in-nies li kienu qogħdu jopponuh. U meta nevanġelizzaw xi ftit jew wisq ħajkun hemm oppożizzjoni. Jekk inti m'intix lesta
jew lest li taċċetta din, ħajkun hemm oppożizzjoni. Ħajkun hemm. Allura rridu nappellaw l-Alla biex jibnina fil-kuraġġ, fil-bidunet tal-Knisja t-tierba. Il-fidili li taqgħu flimkien talbu l-Alla u issa sit qalulu ħares li t-teddid tagħhom u għati l-sira tiegħek biex jitkellmu kelmtek bil-kuraġġ kollu. Għandna bżonnu dal-kuraġġ. Għandna bżonnu llum meta nafu kemm is-soċjetà tagħna hija avversiva għall-Kristjaneżmu, għall-Kristjaneżmu Bibliku. U rridu inkunu kuraġġjużi fil-mulej. Issa ba' prinċipju. Kif nistgħu nobdu l-kummissjoni kbira. Rridu nappoġġjaw u nipparteċipaw f'missjonijiet globali. Iva, fil-waqt li jiena ngħix fir-raħal tiegħi u għandi ftit nies x'nista' nilħaq. Però nista' ngħin f'missjonijiet globali. Għalhekk aħna bħala Knisja nibagħtu għotjiet lill-missjonarji. Għalfejn nagħmlu. Għaliex qegħdin ngħidu mhux il-lalqa ċkejkna tagħna, narfu u nirrikonoxxu li hemm għalqa ikbar hemm barra. U allura jrid ikollna dik il-viżjoni globali. Viżjoni globali. Li avolja ma nistax immur għax għandi familja, għandi l-karriera tiegħi hawnhekk, okej ma importax. Ma tista' tibgħat il ħadd ieħor. Blotjiet finanzjari tiegħek hux vera. Anke aħna bħala miġema, bħala Knisja, hemm bżonn ikollna r-riżorsi u r-riżorsi minn jiġu tixtrihom. Tixtri kollox hemm l-ispejjeż tiegħu. Bħal kull ħaġa tajba oħra ħajkollna r-riżorsi biex il-Vanġelu nwassluh lil ħadd ieħor. Rridu inwessaw il-perspettiva tagħna ġifieri, inwessawha. Sabiex narfu li d-dinja mhijiex parroċċa żgħira hemm għalqa kbira. U allura anke forsi tista' tikkonsidra illi tinvolvi ruħek f'ambjent missjonarju. Għandna xuħud hawnhekk illi naqdu magħna dalgħodu, ġew minn pajjiżi oħra mill-Iżvezja minn għalija mill-Amerika, qed tifhem. Qegħdin jesponu nfushom f'ambjent missjonarju. F'ambjent missjonarju ġdid għalihom. Qegħdin jiltaqgħu ma' nies ta' lingwa differenti. Tiddejqux, oħorġu mill-qoxra tagħkom. Id-disa prinċipju. Għejx bħala dawl fis-soċjetà. Dinja tant importanti illi Ġesu fil-pritka tiegħu fuq il-muntanja jgħidilna illi inti ma tistax kapitlu 5 vers 14 intom id-dawl tad-dinja belt imqiegħda fuq għolja ma tistax tinħeba. U laqqas ma jxelu musbieħ u jqegħduh taħt il-mod. Il-mod kien biċċa jisu barmil biex ikejlu l-qam ħbieħ. Tixal musbieħ mbagħad qiegħed mod fuq u ma tagħmel sens. Tagħtilu d-dawl. Il-musbieħ irid ikun fuq l-stand f'nofs il-kamra biex idawwal. U l-istess ħaġa aħna. Ħallu d-dawl tagħkom jiddu quddiem in-nies biex jaraw l-atti tajbin tagħkom u jigglorifikaw missierkom li fis-smawiet. Ħallu d-dawl tagħkom jiddi. Int xema mixowla. Xema mixowla ma toqgħodx iddoq it-trombi u tajt xogħol. Le, xema mixowlin, xema mixowla int u inti. Flimkien namlu lejl imkebbes. Flimkien. Kollha kemm aħna namlu lejl imkebbes. Irridu nkunu dawl fis-soċjetà. Bl-ubbidjenza tagħna lejn Kristu, in-nies jinġibdu lejn il-qdusija vera. In-nies timbuttom, taf x'imbuttom l-ipokrizija, il-bigottiżmu u l-gburija. Imma bniedem ġenwin jarfuh. Forsi ma jaqblux miegħu, ma jarfuh. U meta n-nies turihom imħabba, jifhmuha dik il-lingwa tal-imħabba. Rridu allura nkunu distintivi fl-istil ta' ħajjitna. Neċessarjament ħankunu differenti minn nies oħra, minn nies mitlufa,
imma ħankunu distintivi il għaliex fina qed jiġi koltivat dak il-frott tal-ispirtu, l-imħabba, l-ferħ, is-sliem, it-tjieba, l-umiltà, il-razna fuq nafusna, il-fedeltà. U dak huwa l-Kristjan li vera jagħmel id-differenza fis-soċjetà tiegħu. Iva, ħaniddu bħala dawl fis-soċjetà. Bl-imġiba tagħna u meta jiġi l-opportunità bil-kliem tagħna. Bil-kliem tagħna. Hemm bżonn illi infissru ngħidu l-Evanġelju. L-imġiba tagħna ħatkun il-backing, ħatkun it-timbru li dan li qed jgħidli da għax hu nnifsu oħobbu lill-Alla u taraħ. U allura rridu nitgħallmu. Għadin ma nitgħallmux mill-lum għall-għada ta' imma nistgħu nitgħallmu naqilbu konverzazzjoni ordinarja. Qed titkellem fuq il-futbol, qed titkellem fuq il-fotografija, fuq il-fnik, jien naf. Qed tifhem. U taqleb il-konverzazzjoni. Ħelu. Forsi b'mistoqsija u b'kumment jew rimarka. Qed tifhem. Wieħed forsi qed jgħidlek trabilli għandi jiena, ma tafx. U tajlu ma kif nista' nitlob għalik? Kif nista' nitlob għalik? Qed tifhem. U bdej. Id-diffiċli taf metu biex tibda. Once li tibda, ngħidilkom tibda tiegħek żejt imbagħad. Imma kif tibda? X'ħan nagħmel biex nibda? X'ħan nagħmel? Well, jiena ġieli użajt it-tlet mistoqsijiet fuq il-pittura ta' Gauguin bil-Franċiż, imma ħnejdhom bil-Malti. Tlet mistoqsijiet kbar filosofiċi minn aħna x'qegħdin nagħmlu hawn? Fejn sejrin? Min aħna l-ewwel waħda tgħidlhomx it-tlieta f'daqqa għax jaħrab lem. Tgħidlu aħna bnedmin. Aħna bnedmin. Nixbħu l-annimal, imma differenti ħafna wkoll minnhom, għandna raġuni. L-annimal m'għandux raġuni. Aħna min aħna. U wara x'jgħidlek? U jgħidlek aħna annimali avvanzat tgħid mela dana. Rrid nibdielu mill-bidunet. Fil-bidu Alla ħalaq ismewitu l-art. U ħalaq il-bnieda fuq xbija tiegħu. Qed tifhem. Jekk jgħidlek le aħna maħluqin minn Alla, mela okej, tajjeb. Taraf li inti midneb u offendejtu lil Alla bid-diżubbidjenza tiegħek. Minn aħna x'qegħdin nagħmlu hawn? X'inhi din dal-omor illi qegħdin dawn l-erba' tim li qegħdin x'qegħdin nagħmlu hawn? U fejn sejrin? Jekk jgħidlek kull it-paxxa x'minn hawn ġol kaxxa, inti tista' tgħidu le minn hawn għall-infern jew il-ġenna. U għalilek biċċajt. U inti qlib ta' serjetà. U tħallih xi waqqala fejn taċċajt. U rieħ illi għandu ruħ illi imprezzabbli. X'jiswi l-bniedem jirbaħ id-dinja kollha mbagħad jitlef ruħu. Għajdielu. Għajdu taf min qala. Ġesu, minu Ġesu għalik? X'taħseb dwaru? U r-rota tibda ddur ġvera. Ir-rota tibda ddur. L-aħħar prinċipju d-disawieħed ippersevera fit-tama, taqtax qalbek. Ok, forsi provajta darba, mhux hekk tgħid, da mhux ħobsa snini, taqtax qalbek. Ġesu jridna nkunu melħ, dawl fis-soċjetà tagħna. Mhux melħ maqtuħ li jintrema barra, melħ li mellaħ. Melħ li jagħti l-aptit, melħ li jippreserva l-valuri. Ippersevera fit-tama. Ħanajduha ċaru tont, xieda fidila mhix faċli. Nippruvaw nagħmluha faċli llum għax illum iridu kollox instant coffee, kollox ejja ħammorru, mhix faċli ta'. L-evanġeliżmu bħat-talb mhuwiex faċli. Huwa dixxilpina fih innifsu. L-evanġeliżmu jista' jġib roftiment. Illi inti għandek ħabib mort biex taqsam l-evanġelju miegħu, qed tifhem, u mbagħad tgħidlu mela l-ġimgħa d-dieħla niltaqgħu u jgħidlek le l-ġimgħa d-dieħla se jaraw dex u qed jikdiblek kull darba għax irid jevitak. Toħox għalik.
تهوش عليك. فل-aħħar mill-aħħar jekk inti titlef ħbibek kollha, il-mulej jagħtik mid-darba aktar. Mid-darba aktar. Jiena l-ħbib kollha li kelli minħabba l-Evanġelu tlifthom kollha, imma għandi lilkom xirrid iżjed. Qed tifhem. Irridu nipperseveraw, U kultant qegħdin ngħixu ma' nies illi forsi anke taħt l-istess saqaf magħhom u għadhom ma jemnux l-Evanġelu, għadhom il-bot mill-grazza tal-Alla. Semawna nispjegaw, qed tifhem, u issa bdew jgħidu ma issa tibqax tiffittani. Ekku, tibqax tiffittaħ. Jekk huwa żewġek jew martek tibqax tiffitta. Ħalli d-dawl tiegħek jiddimma, ħallih jiddi aktar minn qabel. Pietru jgħidilna bl-istess mod intom in-nisa kunu sottomessi għall-irġiel tagħkom stess, sabiex anke jekk xi wħud minnhom ma jobdux il-kelma, ikun jistgħu jintrebħu mingħajr diskors, qegħdin tarawha. Mingħajr diskors, għax diġà għattilhom diskors biżżejjed, u dak li jkunu mbagħad iddejqu. Iqaf! Issa x-xhieda tiegħek tkun bl-umiltà, bl-imħabba, bit-tjieba tiegħek. Lejn dik il-persuna qiegħda tirreżisti. Mingħajr diskors jintrebħu għall-mulej. U dejjem ftakar illi il-mulej ta' bilħaq qiegħed jibni l-knisja tiegħu u jrid juża lilek id-ġufija tiegħek. M'għandek saħ, jrid juża d-ġufija tiegħek. Bħalma juża tiegħi. Aħna l-kol dajfin. Ġesu jrid juri illi bid-ġufija tagħna hu jibni l-knisja tiegħu. Xogħolok huwa li inti tibqa' amministratur fidil, smajnija din? Amministratur. Ġesu f'dak bl-Evanġelju kif ħatgħaddih lid-dinja, kif ħatgħaddih il sħabek. U f'dak kollu aqbad sieħ mal-weda tiegħu. Għax altrimenti taqta' qalbek. Jekk aħna dik il-weda illi Pawlu jesprimi fil-Korintin 15, għalhekk ħutu maħbubin. Kunu wieqfa bla ma tiċċaqalqu, bla ma titħarku l-hemm, fil-waqt li dejjem toktru fix-xogħol tas-sit. Billi tafu illi t-taħbit tagħkom fis-sit mhuwiex għal xejn. Inti tajtu improvajt x'sewwa fejn kien baqa' sakranazz baqa', qed tifhem. Qed tirraġuni hekk għax ma temminx il-weda tal-Alla. Jiddispjaċini ngħidlek. Pawlu jgħidilna illi tafu illi t-taħbit tagħkom fis-sit Ġesu mhuwiex għal xejn. Alla b'xi mod jew ieħor se jużah dak id-diskors ħansejħulu fjak tiegħek. Fjak daqs kemm hu fjak tiegħi ta'. Ħadd minnha mu oratur, ħadd minnha mu Ġwanni Griżostmu. Imma li juża d-ġufija tagħna biex javvanza s-saltna tiegħu u l-aħwa. X'ikun l-akbar pjaċir u l-aktar gost u l-akbar ferħ meta naraw nies jintrebħu għas-saltna dejjema ta' Sidna Ġesu Kristu.